Azzjoni fuqta ta' żewġ pulizija stazzjonati fir-Rapid Intervention Unit waslet biex jiġi salvat anzjan ta' 62 sena wara li xi ġirien semgħuh jokrob fir-residenza tiegħu. Il-każ seħħ l-ħabta ta' nofsinhar meta s-Surġent Andrea Zara u l-kollega tiegħu il-Kuntistabli Terence Xiberras kienu għaddejjin bir-ronda tagħhom fit-toroq tas-Siġġiewi. Waqt li kienu għaddejjin minn triq Pietru Mallija, waqfuhom xi nies u spjegawlhom kif kienu ilhom ma jaraw lil wieħed mill-ġirien tagħhom għal madwar 5 ijiem u li semgħu xi krib ġej mir-residenza tiegħu. Immedjatament dawn iż-żewġ pulizija ħadu azzjoni billi bdew jippruvaw jgħidu lill-individwu biex jagħmlu kuntatt miegħu. Hekk kif raw li dan l-anzjan mhux jirrispondihom, bl-għajnuna tal-Pulizija Distrettwali daħlu ma nant wieħed mill-ġirien u kisbu aċċess għall-bitħa tal-anzjan billi qabżu l-btieħi permezz ta' sellum. Propju kif daħlu fir-residenza tiegħu, il-pulizija rnexxolhom isibu lill-anzjan li kien mixħut mal-art jokrob għall-għajnuna f'qagħda medika ħażina ħafna. Hawn huma tawh l-ewwel għajnuna u assistewh f'dak kollu li kellu bżonn. Kien għalhekk li mingħajr telf ta' ħin, il-pulizija talbu għall-assistenza medika u ambulanza li ġiet fuq il-post ħadet lill-anzjan l-isptar Materjej għall-kura neċessarja. Din l-azzjoni, deskritta minn ħafna bħala att erojku f'waqtu, waslet biex dan l-anzjan jeħlisa minħalli il-mewt u jingħata l-għajnuna medika neċessarja.